Mela, ġejna mhux f'darek, l-alqa tiegħek biex nagħmlu hekk, mhux hekk. Tista' tseħħilha d-dar tiegħek. Id-dar tiegħek. Qed inqatta' ħinaw. U għax illum il-programm huwa kompletament fuq li aħna lestejna kważi l-bini u rajna x'tipi ta' affarijiet differenti nistgħu nagħmlu biex nibżgħu għall-ambjent. Imissa l-aħħar programm x'taqna niddedikawh għal dawk li jgħixu ftit bħalek. Illi jużaw l-ambjent stess biex ineħħu ġertu stress minn ġo fihom. Mhux hekk? Wow! Kif qed nara balla xogħol quddiem, kif jinxilek neħħi l-istress bih? Biex nibdew mill-istress, nistgħu nibdew l-ewwel li sa 5 snin ilu kont għadni ġeneral manager b'40 ruħ taħti. U hemm imrat tagħmel sena fis-sodda, għandi marda kronika serja li mingħajr il-mediċina ma nibqax ħajja. Imma minn hemm iddeċidejt li nbidel ħajti. U hekk beda kollox, għax imbagħad irrealizzajt li kollox jibda milli kelli tiekol, mill-ambjent li tgħix fih, min-nies ta' madwarek li n-nies huma pożittivi u mhux nies tossiċi madwarek u li tkun pożittiv inti stess u tħares il-qudiem fan-ħajja. Pożittiv ovvjament ikun kuntent b'ħajtek mhux hekk l-ewwel ma tkun. U l-ambjent ta' madwarek jagħmel differenza. Illi hawnhekk ġejna qegħdin nieħdu il-vitamin D mhux ġob il-lola imma mix-xemx. Qegħdin nerqu. Illum hemm meda, illum iva tani qiegħda. U li tereq, allura tnaddaf ġismek mit-tossiċi u mill-kimika li naraw madwarna. Milli kell nadif minn kull pestiċidi u minn kull affarijiet artifiċjali. U minn hemm indunajt u minn hemm bdejt infiq, għax sa 6 snin ilu laqas stajt nimxi, laqas stajt nerfa tazza. Din hawnhekk xtrajna l-arbiċċart li sibna. Imma għalla volja trap abbjat sibna bħal metta rawa un taħt. Da trap abbjat qed inġibu ħamrijek. Kull ma minna il-ħaxix selvaġġ li kien tielaw, tajnieħel xi ħadd li għandu l-fniek jew il-mos u tana lura d-demen. U l-cleansing department flokra mal-alka iċempluli u ġabuli trakkijiet bl-alka tal-baħar is-seaweed. U ħallat nieħ mal-ħamrija, ovvjament meta ma jkunx mielaħ ħafna. Titħallih joqgħod u wara litteralment ġibna ħamrija hawnhekk. Kabbarna satadam u l-bżar aħdar u brokkoli u kejl u kull ħaġa li għandha bżonn ħafna sustanzi biex tikber. U hawnhekk bħala Green Fingers klabba minna komunità. Jiġifieri grupp ta' volontiera, ifhem iżjed mill-volontiera jien ħbieb insejħilhom. Grupp ta' ħbieb li jiġu jgħinuni jtuni daqqatit u dan parti mit-partit ukoll. U inti tħallashom bil-prodotti, tħallashom il-kelma. Laqas jiena tinħallashom billintihom it-tagħlim tiegħi terġa' u l-prodotti ovvjament qegħdin naqsmuhom bejnietna wkoll. Inti jekk qed nifhmek sew l-iskop tiegħek huwa li tqajjem dil-aptit. Illi nerġgħu nagħtu naraw il-Malta ħadra għalhekk u x'hekk. U kull min jitħajjar jiġi jgħinek u xejn titalmu daqsxejn dwar ċertu xtieli u ġertu siġar u affarijiet hekk. Li tridu tagħmlu b'xejdi u x'hekk ovvjament tikkuntattjaw il-Nadja u mbagħad minn hemm itgħidilkom kif l-aħjar li tgħinu.